Illum ġejt il-melliħa biex nsejjer il-filit taċ-ċerva li għandi fil-qoffa flimkien ma' Sandro u Robert fiċċina tagħhom. Ed hawnhekk illum fiċċina ta' Sandro u Robert, żewġ chefs fassoltu mela żewġ riċetti u ġiera nieħu per Agost. Ejdu l-issa tagħmlu. Mela, alright, alright, dejjin. Mela, ħa nagħmlu għandna l-filit taċ-ċerva. Għanamluħ, per eżempju, ġest nigriljaw, bat għanamluħ cranberry sauce mio, ftit basal, f-purre tal-broccoli, u bħala dessert, Robert għamil classic lemon soufflé, xaħġa klassika, pero għan provaw nurlu step by step kif issir, xaħna nisi għabbu jisir. Interessant, jina għu ħafna l-ħelu, Robert, ġiviri. Aħseb li għanna rikta. Tajib, mela. Għanibdew ma l-ewel, mela. Robert għajibda bil-soufflé mill-ewel. Fidejk, Robert, mela meċini inti. L-għonek għanna, naqdu l-ewel, strat Bid-deserta ħanibdew llum mela, isfar tal-bajt. Eħe? Issa parajtom mela, l-abjad u l-isfar ħadu żgħu l-isfar biss. Nawa naqa ċokkar. Okej. Jek trid nistanejna kinżomm, dak inżomm. Nwiskjaw kemm jaqatna. Issa inti qed taħseb għall-porzjon kbir għal-tnejn żgħar, ġifieri remikins tnejn. Aħna qed niwiskjaw biex tiddiżolvja ċ-ċokkor biex ma jiġix intam taħt is-sim. Daqshekk, all right. Dak kemm inħawdu ħnaqa, sanduru, jiġu taġen, bitħu 50 milliliters ħalib. Ħalib normali. Full fat. Full fat, all right. Biex tgħinha titla'. All right. 50 krema. Krema, all right. 50 u 50 mela, krema u ħalib. Sadala qwel ma ħalluh xjali. Eħe, għaliex? Għax hekk meta inti l-krema meta tħallija tali, mbagħad missa teqba' titlaq lek. Taqta, mbagħad tux taqtelek l-ingredjenti l-oħra kollha, il-ħelu dak li għandek u mbagħad naqra iktar tkun naqra iktar delikat fihu. Kemm jiġi eżatt taħt boiling u neħu minn fuq. Tajjeb, isna wasalna diġà fil-proċess għax mhux ħajalilek, okej. Lekin saħnu ħiks, jo? Iżgħat qabel ma jagħmel. U ħajkollok bżonn nassumi mela da li għamilna, sewwa? Le, l-ewwel inżidulu naqra minn fuq n-nar. Ej, mux għadħ demem, all right. Uwa, użidu. Zom li naqalba. Mela, le. Użidu bil-mot. All right, mela għed nitfaw. Vera bil-mot t-tizidu, għaddi inti ma jaħtaf lek xil-bajt u jisib lek il-bajt. Da' sekku, zgu. Tajib. Kif użid dak, naqdu fiq il-corn flour. Użidu. Għandek ftit i u ftit corn flour fl-imkien. Biex xeħt t-prova ta' għamela u t-ħaxxen, t-tikin jgħal. Għaxħet ħna għamlu custard. Custard għed ta' għamel, all right. Għamlu custard. All right. Ġuri kważi għal proċess tal-custard da. Tewis kjaħsew. Nerġaw nżidu fit-taġen. All right. Nerġaw marru nafu għanna. Biex jgħadilna. Ġifir ma kienx ta' għamel sens li titfa l-abjett l-isfar tal-bajt fuq n-nar dirett. Le, għax kella jisir lek. Naħsekku, strina, ġifiri tittaħdem kollox fuq il-. U inti issa meta żejt terġa' tfa' fuq in-nar mal-custard biex tagħmlu dejjem titqa' tħawa ta' xi għadlek mal-. Alright, mal-qiegħ. Kif qed taraħ mal-qiegħ. Diġà qed jibda veru, veru jibda jsir. U taqalhom fuq in-nar. Hekk u tħallih jiksaħ issa nfaħġu l-friża mal-ewwel jiksaħ. Fil-friża. Kemm jiksaħ jiksaħ lek malajr. Jiksaħ malajr biex inkomplu l-proċess. All right, mela ħanħallik taħdem fuq u tidfgħu fil-friża inti dirett naħseb nista' nibda xi ħaġa isek tħadd fix-xena diġà inti tajtu. Mela, ħanibdew l-accompaniment għal mal-venison. Ħanibdew fil-accompaniment għal mal-venison. Mela, ġotaġi ħanitilqu il-broccoli seed biex nibgħu namluha puré u ħan tilqu l-basal li ħan namluh karamelized. Mela, għal mal-broccoli puré għandi basal tew u ftit ċili. U ftit ċili fil-fil biex intuħ dik in-naqa kek. U l-basal ġast basal imqatta. Waħdu. Waħdu. Diru broccoli? U di la lej ta' xej, għax tajba fioretti, kifini friska, dik tajba ħafna ħafna għal-assaxħa, fija ħafna folic acid, il-broccoli importanti li nikluwa. Sal-basal, kif naraw li beda jisir? Sukkor? Għax inti ħad tagħmlu karamelized, meta tnajdu karamelized ġifieri ħad il-ħlewwa diġà ħelwa l-basla, meta ħassi bil sukkor. Però hi inti aħna fid-dish u mbagħad ħajkonna il-ħelu ħajkonna il-ċili li sejkom minn għal-ħelwa. Tal-qudiem għan użaw il-port, il-balsamic vinegar, biex inti
prova tu daħal hello, mor, xi ħaġa spicy, biex inti dejjem ikollok stomik kollox ġablat minn. Issa daf dal-istadju. Tuħt il-balsam il-veniger. Xerob mill-ewwel. U sissa l-venison il-filet taċ-ċerba duha daħal il-kien. Il-venison tactically. Huwa ħafna taqsijiet ovvjament. Id-daqs li għandna aħna huwa żgħir ħafna. Jiġri jkun m'għandu bżonn sierġu taġen 2 minutes. Issa importanti li kemm id-domisil ħalluh jistrieħ u importanti li ma nsejruhx right through. Jekk insajluh right through jittaffja ħafna. U xi ġifieri meta tdejt kemm id-domisil bħalli history. Jekk tieħi żewġ minuti sajran bħalli history ġewġ minuti. Biex il-level ta' il-temmi il-ċuċ sista ġewwa, jerġgħu jiset iljaw jiġi kollox postu mhux jiġik. Dak. Sar ftit. Tuħlim bi dabjet. Rock salt. U ħalluh hekk hekk bil-mod 15-20 minutes. Da l-istess ħaġa fuq narbax ħafna. Ħalluħ insin 15-20 minutes. Tajjeb, mela ħanuħu l-opportunità ħanieqfu ftit hawnhekk passoltu ħana raw x'inhuma l-ingredjenti għal dawn iż-żewġ riċett interessanti li ħana nbillhom, għandna d-deserta, il-suflet tal-lumi u għandna wkoll il-platt prinċipali li huwa l-filet taċ-ċerva. Ibqgħu magħna. Għall-filet taċ-ċerva bil-purè tal-brokkoli għandna bżonn filet taċ-ċerva, basal, cranberries, port, għasel, stock tal-vitella, asparagus, felfel u ħal balsamiku. Għas-suflet tal-lum imbagħad għandna bżonn żewġ abjad tal-bajt. Isfar ta' bajda, 50 ml ħalib, 50 ml krema, 3 marf zokkor, kuċċarina corn flour, kuċċarina tqiq, 10 tal-lumija u meraq tal-lumija. Mela, issa li għandna l-isfar tal-bajt lest minn ġol friża kesa ħankalbow li jak isħek tar nistgħu nkomplu naħdmu s-suflet tagħna. Tajjeb, mela. Issa mal-custard ħanżidu lemon zest. 10 tal-lumija. U l-ġus tagħha. Dejjem ta' waħda. Meta qegħdu ħna fil-ġemp u ħanduru għall-abjad tal-bajt. Ndu t-sokkar. Hekk raġa' tagħna. Issa importanti li mhux bil-wisk indaħlu għall-abjad tal-bajt. Biex tiffowlja ma tneħħix l-arja mill-abjad tal-bajt sewwa. U nitfgħu ftit ftit. Anki l-mod kif ħajħawdu, mhux ċup-ċup-ċup-ċup. Qed idaħħal ftit ftit ħalli inti l-arja ma titilfux li tkun ilek taħdem għaliha biex ittella l-abjad tal-bajt fl-aħħar min-naħar. Dejjem inżid. Sir Remekins. Bliknihom minn qabel. Bliknihom bil-butir. Butir. Intuhom itqiq fuq. Butir, biex ma teħiġ. Eżatt, għax titla. Allura ma waħlu biex ma naħalluha free li titla l-fuq. Sewa. Naraw tħallat kollha sew. Wasalt kważi sa fuq inti bija, ġifier l-intenzjoni hi li s-sufle toħroġ mir-remekin il fuq. Ux. Daw vera jiġi sbieħ, vera tiġi sabiħa diliġi. Semina għan imxu bjom ġol-forn. Kem ħattijom, Robert? Għantu għom bebe tora xar 10 għal-kwarta skont il-forn u għal jisu 180 grad. 180 grad, tajjeb, mela dak fidejk, Sandro, nkomplu naqra lek latana. Sa xi sani, inhu bidu d-deżert jekk ma jkollniex nieklu. Hawnhekk għandna l-brokkoli fejn hija puresta kemm noddu għom il-blender. Għandna l-basal lest ukoll. Fuq, għandu jistri, issa. Ġetaġi ħadd il-qussos, ġetaġi ħadd il-brokkoli. Il-Venison. Il-Venison kif ittar huwa daw is-sik minnhom ikbar, daw l-iżgħar kważi kważi. Li tista' ssib, okej. Ma tagħmilx differenza kbira li jkun xi iżgħar ikbar. Issa jekk ikun ftit iħxen, tista' tagħmel meta tisilja tgħinu dawk it-3 4 minutes fil-forn biex jkun. Ħalli jisriq terġa' anke wara l-forn. Importanti. Ma konvenjenti jek u kolla xaqqa tuża l-forn inti, di xorta komda ħafna li tuża l-forn. Ta' jgħar kolla cranberries. Cranberries jidru friski daw, knaħsa fuq. Il-cranberries jidru ħafna fil-miliet, jina nsaja ħafna. Għafforġ, li ma t-tara, jgħafna t-tara jgħafna ħafna. Da' sekku, ma' soċjata ħafna ma' jgħafna. Ara kem sar malaj, sara vera ma' trit.
Sajru ħafna. U miex biċċala ħamir ħisa. No, no, no. Ma jaqbillekx ħassara. Biċċala ħamir. Roxol. Roxol, taħa. Istess proċess bħal ħassus. Eħe, ħat għamilu lasa l-ukor. All right. Portugal. Taraħ l-ġistiljet. Sos, jemmek għanda l-ġu. Ġu dak? L-bisto. All right. Aha, mela l-istok tal-ċanga. Jow tal-vitella. Jow tal-vitella, ċi kollok. Muda, huwa, tal-kamil tuħares, t-fulu, għallu jistri. Utħalli jistri, għarġaw x-minuti. Sħajament, jek t-tisir t-tidiħu, t-tħalli t-tidiħu. Le. Pero, ek tajje. Tajje, s-sa s-sakem jistri l-da, jitreparaw, t-tħaxi jixum bat t-tlu biex t-tlejtja. All right. Okay. Tajjeb, melissa li għanna l-estejna il-venison, l-estejni għawkoll edha toqot, għanna il-sufle kważi l-estejna għawkoll biex nħorġu għafil-forn, u l-estej għal-plating. Għanna il-caramelized onions, xikuluri ħab, il-portu blimbit. Tajjeb, mela sotta ta' pasqa xit fuq. Jekk ħani karvjaw il-venison, ter perfetta, Sandro, rosi. Ma ħublejni jiexie, issa. Importanti li kun fija dik il-ftit aħmar fin-nofs. X'inkella il-venison ma jkunx. Għamilna dak il-brokkoli tiftakru li għamilna biċ-ċili. Għamilni ħpurre. Sewa. Sa tant għamilna ftit il-vegetables. U dak kull moment naħseb lejthom xi ftit fit-taġen u ħani prepara l-kamera. Rosset l-ewwel wieħed. U għandna sos tal. Ai cranberries kont ħalli nsir. Very nice. Ix tispiċċa għandna ftit microherbs. Xi jdumhom da? Microherbs. Għax huma żgħar? Mhux differenza hekk għal. Toma tagħhom kun ħafna aktar qawwija. Aha. Isom babies. Tursin dak naħseb baby. Microherbs. Alright. Oh la la, nice. So nek ħriġna s-sufle. Għamilna strawberries soup. U meta tgħid strawberry soup puré tal-frawli. Għandek il-pistaċċo biex iżejjen hemmhekk raxjat u s-suflera ra x'iżmien. U l-estejt qabel. Orange sorbet. Sorbet, all right. Ma jon qos daw jagħmel sabiħ. Bravo, proset. Ħan iħu żewġ ritratti għal fuq il-paġna tagħna ta' fuq Facebook biex anke intom kunu tistgħu tseguhom. Venison. Sufle. Ma baqa xejn jina ferran diġu, u nishtiq nduqom, imorru flimkien aħna it-tlieta u nduq il-platt li għamilna l-lum. Cheers, għas-saħħa tagħna. Cheers. Jisisa. Grazzi. Nara minn kollox għanduq għan il-purre, bil-cranberries. Ba tħalli fidejja, tibżax sani għunara. Thanks, għalija Roberto Koll, u għalik. Proset, tajab ħafna msajra perfetta, perfetta, il-venison. U l-purre, oġobni u koll, għaxa t-daħal il-ħaxix minn armat tamlu jider da' sekk, forsi t-izzom il-platt iktar clean. Kollu għalija. Le? U kif suppost nieħu di separata? Alright, u hekk għandi s-sufle u il-sorbe. Splużjoni ta' tommi l-aħwa. L-arinċu l-lumi. Ma kif mbatt biex tkompli għandek naqa kranċ ta' n-nal, sammet li. Mbatt n-zit maħħa jew zit fuqa. Proset. Oġobtu n-itnejn bħal dejjem ta' n-reċetti vera interessanti daw xefs vera bravi, maħna dejjem nipruvaw. Għalhekk intukom l-ingredjenti ħalli tippruvaw intom ukoll. Forsi mhux issiru tajbin daqshom, imma t-tommit nistgħu ngawduhom aħna wkoll lansibu kollox, nistgħu nippruvaw. Grazzi ħafna intom it-tnejn li lqajtuni fikċina tagħkom. Nispera li nerġa' narakom iktar tard. Grazzi wkoll ilkom talli segwejtulna, grazzi wkoll il-Miracle Foods talli tagħna l-aħam biex inkunu nistgħu insajru dawn riċetti verament interessanti. Bħal dejjem segwu l-paġna tagħna ta' fuq Facebook għall-avventuri tagħna u anke l-ingredjenti kollha u riċetti li għandna u ritratti li nipprovdu fuq il-website biex intom tkunu tistgħu tagħmlu dawn l-affarijiet li nagħmlu aħna wkoll. Ma baqgħalli xejn ħlief inselmilkom u narawkom il-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor mad-daqqa tajn.